Fis-7 ta' Marzu 1907 Dun George Preka ifforma s-Soċjetà tad-Duttrina Nisranija magħrufa bħala Mużew. Is-soċjetà hija magħmula mill-irġiel u nisa lajċi li fil-ħin ħieles tagħhom jgħallmu d-Duttrina Nisranija lit-tfal. Snin wara din is-soċjetà ġiet approvata mill-Knisja. Is-Soċjetà tad-Duttrina Nisranija magħrufa fostna bħala il-Mużew bdiet minn dak is-saċerdot Ruħ Tajba llum huwa wkoll Qaddis San George Preka fl-1907. L-ewwel darba li laqqa li żgħażagħ tiegħu kien it-2 ta' Frar ta' dik is-sena laqgħahom fil-Knisja ta' Nuzzo sakemm imbagħad xahar wara fis-7 ta' Marzu kera l-ewwel dar fi triq Fraddigu l-Ħamrun. U minn dik id-dar imbagħad bdew jinfetħu djar oħra diversi parroċċi għall-ewwel tal-viċin u mbagħad aktar il-bogħod, l-aktar bil-ħidma tal-qaddej tal-Eugenio Borġ. U il-mużew beda jixteret u beda jinħass anki għamel impatt fuq is-soċjetà Maltija. U jkollna ngħidu li kien hemm żmien meta anki kien hemm żmien diffiċli għal Dun George u s-soċjetà tiegħu. Hekk pereżempju fl-1914 deru diversi artikoli fil-ġurnali lokali jattakkaw lis-soċjetà ta' Dun George. U Dun George bil-paċenzja kollha mhux biss ħafrilhom imma anki kważi huwa u sħabu kienu jieħdu pjaċir jaraw lilhom infushom iddisprezzati. Imbagħad fl-1916 minħabba dawn ix-xnijat li kien hawn kontra s-soċjetà, anki l-Arċisqof ta' dak iż-żmien, Monsinjur Mawru Karwana, derlu illi għandu jagħmel inkjesta. U l-inkjesta għaddiet għall-grazzja tal-Alla b'wiċċ il-ġid. Però s-soċjetà ma ġietx approvata ħlief 25 sena wara li kienet imbdiet. Id-data proprja ta' meta s-soċjetà ġiet approvata kien fit-12 ta' April tal-1932. Imbagħad fl-ewwel ta' Mejju li ġie wara, naturalment għax kien il-Ħadd ma kienx festa pubblika dak iż-żmien, l-Arċisqof Mawru Karwana kkantat idewm mas-soċi kollha u dikinhar ukoll sejjaħ is-soċjetà li t-lemenija tiegħu għax il-ħidma tas-soċjetà primarjament hija x-xandir tal-kelma tal-Alla, speċjalment il-formazzjoni tal-tfal u taż-żgħażagħ u anke wkoll tal-adulti permezz tal-katekesi. Dun George wara l-approvazzjoni tar-regola biex ngħidu hekk donnu ħanif ġdid għax il-kitbiet li kien diġà beda meta allura beda s-soċjetà l-ewwel kitbiet tiegħu ma tal-1909 imbagħad saru aktar spissi. Ħareġ numru kbir ta' kotba illi għall-grazzja tal-Alla llum jiffurmaw patrimonju mill-isbaħ dwar dik li hija letteratura reliġjuża. Is-soċjetà komplet tikber u kellu x-xorti ftit qabel ma miet fl-1952 anki jaraw ukoll imxettla barra minn Malta fost ħutna l-emigranti tal-Awstralja. Illum għall-grazzja tal-Alla l-Awstralja għandna s-soċjetà f'5 states differenti u hemm membri fiha illi mhumiex Maltin jew ta' nisel Malti imma anke wkoll ta' irsien differenti. Jiġifieri s-soċjetà qiegħda tixteret bil-mod il-mod. Anki mbagħad huwa miet kif nafu f'Lulju tal-1962. Huwa jmut anki talab għall-Ingilterra. L-Ingilterra kellna niftħu aktar tard tal-ħabta tal-1984. Però s-soċjetà fetħet ukoll djar tagħha is-Sudan, l-Afrika ukoll ġewwa Kenja kellha post jismu Ruiru, ftit il-bogħod nofsija bogħod bil-karozza minn Nairobi. Kien hemm ukoll post imma jingħalaq għax ma kienx biżejjed membri anki Garissa, post jismu Mpeketoni. Imbagħad infetħet ukoll anki l-Ingilterra kif semmejt l-Albanija u anki wkoll ftit ta' snin ilu infetħet ukoll il-Peru. U bil-mod il-mod is-soċjetà l-grazzja tal-Alla komplet tixteret b'mod illi verament tara d-driħ tal-Alla. Dan il-bidu żgħir li beda Malta u li Dun George qatt ma kellu f'rasu se jagħmel xi ħaġa kbira illum narawha f'diversi pajjiżi.